Qegħdin triq ta' ċaqra u jiena bħala sindku ta' din il-lokalità inqelet li problema minn sħabi stess li huma fil-kunsill miegħi li l-viċi sindku u l-kunsillier Carmelo Saliba li huma aħna tal-istess Partit Nazzjonalista. Jiena meta kien intalab biex issir dan ix-xogħol kont qbilt magħhom li jsir ix-xogħol triq iċ-ċaqra, naħseb jiena l-kunsill kollu kemm hu qabel votu nominu li qabel li jsir dan ix-xogħol, imma xejn ġej biex inħallsu l-kontijiet ta' din it-triq spiċċajt fi problema li qegħdin naħseb biex jippruvaw iċabsu lili bħala persuna li jiena s-sindku tal-lokalità li ma mxejx skont kif kelli nimxi. Merret insemmi wkoll li ftit żmien ilu speċi bħal din it-triq ukoll li triq il-kanun iwa saret triq bil-konkos ukoll, iwa nammetti li ma kienx hemm dawn ir-rampi kollha li hawn f'din it-triq, imma meta ġew il-kont li jitħallas triq il-kanun ma l-kunsill ma kellna l-ebda problema u kulħadd aċċetta li jitħallas u jibqa' miexi x-xogħol. Xejn ġejna għal din it-triq biex jitħallas ta' dawn ir-rampi li saret din it-triq kollha kemm minn fuq, irid infakkar li din it-triq ma kontx tgħaddi minn hawn bil-mixi, speċjalment fix-xitwa li din it-triq twaslek miż-żebbuġ għall-Asri, triq li huwa ammont itwal minn dik li hija t-triq tal-kanun. Hawnhekk irid insemmi wkoll jiena qed qisu niġi akkużat li hemm min irid jagħmilli inkjesta fuqi personali li jiena għamilt ksirċi liġi, li jiena għamilt ir-rampi tħalt fil-privat li ippretendew li issir it-triq bil-konkos, jingħata 6 purtieri konkos u l-bdiewa l-residenti tagħna ma nagħmluhomx dik li r-rampa li tkun aċċess għall-għalqa tagħhom. Din ir-rampa ma saritx każ għax qisha rridu nagħmlu biex naqdu l xi ħadd jew il dak jew il-ieħor. Jiena bħala sindku kif dejjem ħdimt fejn minn fuq għal isfel jekk kienu kien hemm bżonn ta' xi rampa saru ta' kulħadd u jiena bħala kunsill jew nimxu ma' kulħadd l-istess jew ma nagħmlu lil ħadd. Waqt ix-xogħlijiet tal-kostruzzjoni tal-konkos naħseb li kulħadd kien jaf li qed isir dan ix-xogħol, anzi waqt laqa minnhom tal-kunsill il-viċi sindku talabni biex nagħmel rampa ta' individwu, anzi jiena kont wieħed minn dawk li jatlu hemmhekk ir-rampa ħajsiru ta' kulħadd minn fuq għal isfel. Anzi qalli grazzi. Issa illum jiena qed niġi akkużat li jiena ksirt il-liġi b'dawn ir-rampi, anzi dawn ir-rampi ma tistax tagħmel triq ta' 6 purtieri bil-konkos u tħallilu ma tagħmilx l-aċċess għal ġaleli tagħhom. Hawnhekk kulħadd jaf, kulħadd jara li hija triq wieqfa jekk dak li jkun ma tirranġalux aċċess tajjeb li bil-magni tagħhom speċjalment waqt il-ħsat ikunu jistgħu jidħlu fl-għeliqi tagħhom, dan huwa ħajkun ta' periklu għal kulħadd. Anzi din it-triq hija triq dejqa fejn qegħdin naraw issa stess, anzi hawnhekk li vetturi ma tistax tkun ġej tiela minn hemm isfel u tgħid ħanħott il-makkinarju li rrid nuża l-ġelili tagħna u tħalli jittrak fin-nofs jew il-vettura fin-nofs. Hawnhekk kulħadd irid jidħol għal ġenb. Allura jekk kienu ma dawn ir-rampi qegħdin li saru qegħdin jgħidu li jiena ksirt il-liġi u qed niġi akkużat li ma jridux iħallsu r-rampi, jiena dan mhux aċċettabbli kemm għalija bħala sindku u laqas irid ikolli problemi ma' xi residenti ta' dan li ġara dan. Kif jidher kulħadd jaf li t-triq hija twila, għalhekk l-ispisa kulħadd jaf li ma tistax tidħol hawnhekk f'din it-triq u tgħid hawnhekk kollox tala bl-inġenji żgħar u biex tagħmel ix-xogħol trid ħafna ħin u jirrikjedi aktar xogħol. Jiena l-waġġa tiegħi li ħan ikkontesta għall-elezzjoni indipendenti hija waħda. Għax jiddispjaċini minn sħabi il-kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista ma sibx l-appoġġ tagħhom. Fejn fil-partit fl-intern ta' direzzjoni biex jaqblu miegħi għax jafu li jiena m'għandix xejn ħażin li għamilt proġetti ta' abbużi, imma jiddispjaċini ngħid hawn minnu ikbar mill-partit
u qed iwassal dan il-messaġġ li jiena ksirt il-liġi u qed jippruvaw jakkużawni jagħmlu jakkuża biex jiena nkun mar-residenti ikraħ del l-ikraħ għal kulħadd.